Il-Papa Franġisku proklama lil Karol Wojtyła magħruf aħjar bħala l-Papa Ġwanni Pawlu II bħala qaddis. Din kienet waħda mill-kanonizzazzjonijiet li inqas ħadu żmien f'sekli sħaħ, imma x'għamel x'kien li jagħmel lil Ġwanni Pawlu II daqshekk qaddis. Forsi għax kien bniedem li bata ħafna imma qatt ma tilef it-tama. Il-familja ta' Karol mietet meta kien għadu żgħir, tilef lil ommu qabel ma kellu 10 snin. Meta kellu 12 sena miet ħuh u fl-aħħar ta' 21 sena tilef lil missieru wkoll. Art twelidu kienet attakkata min-Nazzisti fl-1939 u pajjiżu ġie maħkum, imbagħad maħkum mill-ġdid mill-Armata Ħamra tas-Sovjetiċi fl-1945. Jew forsi minħabba l-kultura u l-umanità kbira tiegħu. Ġwanni Pawlu II kellu passjoni għal ħajja, kien iħobb l-isport u l-ġmiel tal-kampanja. Anki bħala kardinal baqa' jiskija u jmur bil-kajjik. Kien iħobb il-poeżija u kien attur u l-ħolma tiegħu kienet ħajja fit-teatru. Taħt ir-reġim Nażista ħadem f'barriera u sar jaf x'inhi l-ħajja ta' ħaddiem. Kien ukoll intelligenti ħafna u spikka kemm bħala akademiku u bħala għalliem kapaċi li l-klassijiet tiegħu kienu jkunu ppakkjati bi studenti żgħażagħ. Jew forsi għax ivvjaġġa ħafna biex laħaq tant u tant nies. Il-Papa Ġwanni Pawlu II kien estremament attiv u għamel 250 żjara pastorali mad-dinja kollha lil total ta' 129 pajjiż u kiteb 14 l-enċiklika. Il-Papa beda t-tradizzjoni tal-jiem dinjija taż-żgħażagħ u pparteċipa hu stess f'tisa' minnhom biex ġabar flimkien miljuni ta' żgħażagħ Kattoliċi li tant kienu ispirati minnu li saru magħrufa bħala l-ġenerazzjoni ta' JP2. Jew forsi għax kien kampjun ta' drittijiet umani, tul jiemu fil-Polonja daqu stess il-konsegwenzi ta' gvernijiet oppressivi li ħasdu l-ħajjiet tad-dgħajfin u ta' min ma kellux min jiddefendih. Dawn l-esperjenzi kebsu fih konvinzjoni qawwija biex jiġġieled kontra ideoloġiji żbaljati. Grazzi għal dan hu kellu rwol prinċipali biex tiċċarrat il-purtiera tal-ħadid u magħha l-kollaż tal-Unjoni Sovjetika. Issa żgur li dawn l-affarijiet kollha huma importanti, imma maħniex ninsew l-aktar element essenzjali. Fuq kollox Ġwanni Pawlu II hu qaddis għax hu qiegħed lil Kristu fiċ-ċentru ta' ħajtu u aċċetta l-missjoni kbira li joffrilu Kristu ta' kuljum b'imħabba u tama. Veru li Ġwanni Pawlu II bata ħafna. Il-fidi u l-ħajja ta' talb ta' missieru kienu bħal l-ewwel seminarju għalih. Meta ra s-sagrifiċċji li jagħmlu sħabu u n-nies ta' pajjiżu quddiem persekuzzjoni kbira anki sal-punt li taw ħajjithom, u tallem jafda li t-tama hija aqwa mill-biża' u l-imħabba aqwa mill-mewt. U għex din il-lezzjoni meta sar attentat fuq ħajtu. Bit-tama u għeleb il-biża' u l-agonija ta' dawk il-jiem u b'imħabba ma rifittex lir-raġel li kien sparalu biex jaħfirlu personalment. Ġwanni Pawlu II mhux biss kien attiv, u kien veru apostlu f'dak kollu li għamel. U kien jaf li l-folol li kienu jiġu ma kinux hemm biss għalih, imma pjuttost għax in-nies veru kellhom ġuħa l-Alla. Bħala kampjun ta' drittijiet umani, Ġwanni Pawlu II ġielet fi semitrabi fil-ġuf, il-morda, l-anzjani, il-foqra u l-maħqurin, imma fuq kollox hu ġielet ta' dritt ta' twemmin. U kien jaf li dinja mingħajr Alla hija dinja mingħajr ferħ, mingħajr ġmiel, mingħajr vera umanità. Ġwanni Pawlu II stedinna biex niftħu beraħ il-bibien għal Kristu. Għalilna biex ma nibżawx nilqawh fil-ħajja tagħna, fil-familji u fis-soċjetà tagħna. Għax Kristu jafna aħjar minn kulħadd u jaf x'tixtieq qalbna u biss jista' jaqta' dawk ix-xewqat. Ġwanni Pawlu II kien jaf li Kristu sejjaħlu biex jaqdi u għalhekk qassam id-doni u t-talenti kollha tiegħu u s-saħħa tiegħu sal-aħħar nett biex jurina lil Kristu. U għalhekk aħna qed niċċelebraw illum bħala San Ġwanni Pawlu II. Kristu kien iċ-ċentru ta' ħajtu, kien il-ferħ tiegħu, il-qawwa tiegħu u l-ikbar imħabba tiegħu.